L-Awtorità tal-Artijiet investit 112,500 euro f'xogħlijiet ta' ristrutturar, manutenzjoni u tisbieħ fiċ-ċentru ċiviku ta' Ħażabbar b'kobor ta' 1000 metru kwadru. Ix-xogħlijiet f'dan il-proġett kienu jinkludu ħidma fuq iċ-ċint tal-bejt u tiswijiet ta' partijiet mis-saqaf, restawr tal-faċċata u trattament tal-ġebla naturali fuq barra fost l-oħrajn. Il-binja tilqa' fiha diversi uffiċini li joffru servizz lill-pubbliku: is-sanità, l-agrikoltura, is-sigurtà soċjali, il-berġa, l-assa tal-pulizija, il-posta, il-librerija kif ukoll l-uffiċini tal-Kunsill Lokali, kif spjegalna is-Sindku ta' Ħażabbar Jorge Grek. Qegħdin naraw li qed isiru x-xogħol mad-dawra tal-binja kollha u ssir manutenzjoni fuq binja li ilha mibnija aktar minn kważi 50 sena u b'interventi vera minimi ta' manutenzjoni. Is-servizzi kollha tal-amministrati minn ġodin il-binja kollha għadhom jiffunzjonaw ma waqafna l-ebda servizz u pratikament aħna qegħdin naraw illi ma nintervjenux jew inwafqu l-ebda tip ta' servizz. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet James Piscopo qal li s-sena li għaddiet l-Awtorità ħarġet madwar 30 approvazzjoni lill-Kunsilli Lokali biex jissottomettu applikazzjoni mal-Awtorità tal-Ippjanar, dan bilan li jkunu jistgħu jwettqu proġetti varji fil-komunità. Fl-istess ħin fl-2019 l-Awtorità għaddiet 8 proprjetajiet b'devoluzzjoni mill-Gvern għal kunsilli lokali biex dan jagħmel użu minnha b'mod li tibbenefika l-komunità. Din is-sena hemm numru ta' talbiet għal devoluzzjoni li qed jiġu proċessati. Is-Segretarju Parlamentari Chris Ġus qal li huwa importanti li nieħdu ħsieb il-proprjetà tal-Gvern u li din tinsab fi stat tajjeb u bla periklu bħalma sar f'din il-binja. Aħna jkollna numru ta' talbiet mill-kunsilli lokali anke għal devoluzzjoni ta' postijiet fil-lokalità tagħhom u matul din is-sena l-Awtorità tal-Artijiet għaddiet aktar minn 40 proprjetà kif ukoll ħadet sieb proprjetajiet fil-manutenzjoni tagħhom f'lokalitajiet differenti. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge qal li l-Gvern se jibqa' jwettaq proġetti bħal dawn permezz tal-entitajiet tiegħu, kif ukoll permezz tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi biex ikun żgurat li kull proġett iħalli effett pożittiv fuq il-kwalità tal-ħajja fil-komunitajiet. Ċentri ċiviċi oħra madwar il-pajjiż ukoll se jaraw xogħlijiet simili fi żmien li ġej, fosthom dak fir-Rabat.